il-popolazzjoni tal-Florjana niżlet taħt l-2000 persuna u sfortunatament il-komunità Furjaniża qed tkompli titnaqqar tant li fi Pjazza Sant'Anna, pereżempju, qed jgħixu biss 11 persuna. Fid-dawn ta' dan kollu, il-Viċi Sindku James Aronellu l-fisem il-Partit Nazzjonalista preżenta diġà dokument li għandu jkun il-qafas tal-policy għar-riġenerazzjoni tal-Furjana, xi ħaġa li kienet ukoll fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista għal din il-lokalità. Dan kif il-Partit Nazzjonalista kien l-unika partit li fil-programm elettorali indika l-isfida tar-riġenerazzjoni fil-lokal u wieħed li se jkun qed jindirizza. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret f'Jum il-Housing, issema kif residenza partikolari se tkun qed tinbidel f'Lukanda. Dan għaliex il-miżuri biex ma tonqox il-popolazzjoni fil-Furjana mhux qed jittieħdu bis-serjetà mill-awtoritajiet konċernati. Għal din il-konferenza attendew ukoll il-Kunsillira tal-Partit Nazzjonalista Justine Palmier u s-Sindku Nigel Holland. James Aronellu spjega li l-Kunsill irid iħares il-qudiem bilan li l-komunità tibqa' tifjorixxi. Għalhekk dan id-dokument li ppreżenta f'forma ta' policy paper jindirizza sfidi partikolari. Fosthom li żgħażagħ mhux jibqgħu fil-Furjana għax il-prezz tal-proprjetà huwa għoli u għalhekk jeħtieġ jittieħdu n-numru ta' inċentivi biex tiġi indirizzata din ir-realtà. Minnaħa tiegħu is-Sindku Nigel Holland spjega kif din is-sitwazzjoni preżenti hija sintomu ta' snin twal fil ma teħdux miżuri biex iż-żgħażagħ jibqgħu jgħixu fil-Furjana u madwar il-port waqt li sostna li l-binijiet residenzjali mhux suppost jintużaw għal skopijiet kummerċjali.